paċi magħkom dib. Il-Vanġelu għadi Vanġelu aħbar tajba u pożittiva. Anke meta jkun imgeżwer flibsa li tidher negattiva, pereżempju. Hekk Ġesu jgħidilna min irid jimxi warajja jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja, erfa' salibek kuljum. U ċħat li lek nifsek, iweġġaw għal il-natura tagħna għax ma tħobbx tagħmilhom. Ma fir-realtà hija pożittiva x'qed tgħidlek imxi warajja, Ġesu ma m'għexx sal-Kalvarju biss. Ġesu mexa sal-qgħu min u satluħ is-sema fejn Alla u l-ħsas mewiet u żejnu b'isem li hu fuq kull isem. Il-Vanġelu tal-lum u aktar Vanġelu, jiġifieri jinħass ħafna iktar ħellu għall-widrina. Ejja għandi intom il-kolli tinsabu mħabtin u mtaqlin, togost, meta tkun maffeċ, issib min jagħmellek kuraġġ min jersaq lejk, inserraħkom anki jew kien attent Ġesu x'qal, ma qalx inneħħi nasal b'kollu, inserraħkom. U sibu mistri ħal ruħkom, it-tbatija kollha tbatija anki tal-ġisem, imma tal-ispirtu tar-ruħ tal-ħsieb. U magbar, u Ġesu qed jgħidilna meta tersqu lejja anki jekk is-salib ma jisparixxix mill-ħajja tagħkom, imma sibu mistrieħa l-ruħkom. Però llum qal ukoll żewġ frażijiet li huma ngħidlek fil-forma pożittivi u negattivi tnejn li huma, jien ngħidhom realisti. Il-madma tit-toqol tiegħi ħelu u l-piss tiegħi ħafif. Il-madmad tiegħi ħelu u t-toqol ħafif. Xorta qed jitkellem minn madmad, xorta qed jitkellem minn toqol, it-tnejn ma jogħġbunix, imma hu fejn is-superjorità ta' Ġesu fl-imħabba tiegħu lejna fit-tixrid tal-verità. Il-proposti li jagħmel Ġesu jibdew b'daqsxejn ta' diffikultà għax normalment jibdew bil-kontroll, mentre d-dinja biex ta' tina gwest. Tipprova tevita għonna. U kikum hemmx bżonnu l-kontrolla għal Ġesu ma kienx jipproponi, imma Ġesu x'qed jgħidilna. Meta segwu l-proposti tiegħi veru li dbatu ftit fil-bidu imma tifrankaw apparti d-dinja l-oħra. Ħafna dbatija wara. Mentri d-dinja tagħmilek il-kontrarju, tagħmilek il-proposti li ma jibdewx bil-kontroll imma mbagħad nieħdu dik li nseħu l-rivoluzzjoni sessuali. Fejlun. Mem frontri ta' xej, mem barriri ta' xej. Kulħadd jagħmel li jrid, kulħadd imur ma' min irid, qabel iż-żwieġ, barra żwieġ. Ma ngħaddix ġudizzju morali, ġifieri ħanajtek fuq dnub u mhux nub, dak iraħ kulħadd tuqdim alla, kulħadd jafhom il-kmandamenti. Imma imbagħad il-konfużjoni soċjali li jiġri wara dak it-taħwid, jien naħseb kollha f'Malta qed ngħixu, ma ngħaddux ġudizzji fuq il-persuni u fuq l-individwi. Imma l-konfużjoni soċjali tinħass fil-pajjiż, ovvja illi l-kontroll tal-bidu li jipproponi Ġesu fih tbatija, imma tbatija ta' wara mbagħad is-soċjetà x'tagħmel. Tipprova tivvinta professjonijiet u korsijiet u ma nafx x'iex biex tirkupra ftit mill-problemi li tkun ħolqot istess. Jiena kieku hemm bżonn kontroll anki fil-qasam sesswali, jiena favur li ma jkunx hemm kontroll, hemmhekk jaqbillu l-bniedem. Ġesu qed jgħidilna kemm hu sinċir magħna, kemm iħobbna. Anki jekk tweġġagħna l-proposta tiegħu billi tagħmlilna l-ġid jekk jagħmel tabib. Tabib ma jgħidx ma dak sa nissuġġerilu operazzjoni sajbati, mhux ovvja li sajbati, imma biex ikun aħjar wara. Nirringrazzjaw lil Ġesu li tantu sinċir magħna, tant iħobbna li jgħidilna mhux dak biss li joġobna, dak li joġobna jgħidulna wkoll. Imma kemm ikun hemm bżonn anke dak li ma joġobniex għal ġittana. Nirringrazzjaw u l-paċi magħkom.